Perché l'estate non era un film in pratica, beta il colloq smart home, ci difiri? Għaj, Daniel, kif għat l-ek fil-bidu, jem ħafna fajx tista tagħmel fil-smart home. Imma eżempju, eja nitkellmu daqsxejn fuq il-normali li jintużaw. Meta fil-lighting control, eżempju, minn buttuna waħda tista tagħmel mudi għajdulu, ħallek eżempju jkollok l-open plan u jkollok ċertu ammont ta' lighting, tista taħfas buttuna waħda. U il-lighting jiġi skont xkun is-set jgħidu inti. Eżempju TV, eżatt. Mbagħad jiddimja d-dawl, forsi jintfilek id-dawl tal-kċina, l-mod tal-kelma, u forsi tħalli l-kurutur miex hawn dimd ukoll. Eżempju dik tkun waħda jew eżempju kitchen mood, tixar kull hemm biex ikollok ħafna dawl għall-mod tal-kelma. Mal-mod tat-TV kif għad inti tista' wkoll ma' dik il-buttuna l-istess. Forsi nżulek il-blinds eżempju biex ikollok blackout minn barra jekk ikun għadu daqsxejn dawl eżempju. Jista' ikun ukoll minn buttuna waħda tagħmel l-AC kif tkun tixtieq inti mal-ġurnata. Eżempju ikun comfort għall-mod tal-kelma u l-comfort tiegħek ikun 23 degrees. Daw tista' tissettjahom ukoll qabel ma tiġi d-dar. Jiġifieri minn fuq il-mobile tisset jesma. Ħa nasal id-dar dak il-ħin mela ħan ilħaq nixal l-AC biex ikolli temperatura kif nixtieq għajjin. Tista' tissettja wkoll jekk ikollok xi tip ta' irrigation system. Irrigation jiġifieri jkollok l-ilma lest tal-ġnien. Għal-pjanti, għas-siġar li jkollok. U dik tista' tagħmilha automatic li ma ċertu ħin jixallek l-ilma. Nistgħu nagħmlu l-audio systems ukoll minn l-istess buttun oħra. Kif għaddint blind? Limitless tista' tgħid. Flessru l-baka tal-kafe. Eżatt, jekk ikollok it-tazza hemm hija tkun tista'. Imma hija limitless. Skont xi jkun irid il-klient. Sistema faqa u kol li jkollok għax anke tista' titkessaħ. Però aħna ekodjar u li interessa aħna fuq id-dar jekk tkun xi ekosistema bħal din tista' tgħin biex id-dar tkun iktar eco-friendly. Sistemi bħal daw iva jisaw jgħinu. Jekk aħna nintegraw sistema kif suppost, eżempju tintegra li ikollok ċertu water leaks, is-sistema tkun taf li hemm water leak u waqt li taqra li hemm leak. Talaqlek il-flow tal-ilma. Ħalli inti l-ilma ma jibqax joħroġ, għaxin kellha tkun qed taħli apparti li tagħmel ħsarat fid-dar, tkun qed taħli l-ilma li qed tibqa' jqattar. Naħseb anke ċertu konsum ta' elettriku? Konsum ta' elettriku wkoll, eżempju jekk tintegra l-ACs fis-sistema, is-sistema tista' tgħinek li ma toqgħodx taħli l-AC jkun dejjem mixhawl full on eżempju fuq ħit jew cold. Il-temperatura tkun li tkun jibqa' mhix hawn l-AC. Is-sistema tista' tgħinek illi il-kamra tkun f'ċertu temperatura li inti tkun komdu. U mbagħad hu jirregola jekk li hemm bżonn jibqa' mhix hawn l-AC jintefa'. U is-sistema wkoll tista' taqra li jekk hemm bżonn li tixal l-AC, l-ewwel talaqlek il-blinds eżempju biex ma jidħolx ċertu sħana fid-dar għall-mod tal-kelma. Jiġifieri is-sistema tipprova l-ewwel tara kif tista' tgħinek b'mod naturali ħanajdu hekk qabel ma tuża any electrical devices. Mbagħad jekk tara mhux qed tlaħħaq b'dak l-affarijiet, mbagħad tixal l-AC. Nagħmlu ħana temperatura 25 u biżejjed tinniżel il-blinds. Eżatt. Jiġifieri maġna inti tkun qiegħed ix-xogħol. U m'hemm ħadd id-dar. Hi s-sistema tista' taqralek it-temperatura tad-dar. Illi jekk isma' s-soltu il-comfort zone tiegħek tkun 25 kif qed tgħid inti. L-ewwel ħaġa li tagħmel talaqlek il-blinds jekk eżempju qegħdin fis-sajf għall-mod tal-kelma. Talaqlek il-blinds ħalli tipprova żomm il-kamra cool, mhux tibda tisħon għax għandek it-twieq ikollha miftuħin u x-xemx dieħla. U mbagħad kif għatli jekk tara li issa mhux ħadd tibda tlaħħaq, u mbagħad tixal l-AC. L-istess ħaġa jekk eżempju tkun qiegħed id-dar ikollok l-AC mhux hawn. U tiftaħ it-tieqa jew tħalli l-bib miftuħ, hi tinduna li hemm xi ħaġa miftuħa u li issa il-kess ħadd tibda ħieġa u titfilek l-AC biex inti ma. ċertu sensors. Eżatt, ċertu sensors. Kif qed tgħidlek bla limitu. Bla limitu. Iktar naħseb elektriku wkoll
Niġu fil-lighting, il-lighting meta tbiddel ċertu light fittings, il-bozzos għall-LEDs issa, dawk jgħinu ħafna biex naqqas il-konsum tal-elettriku u koll jekk tagħmel is-sistema bid-dimming feature inti meta tiddimja l-bozza ma tkunx qed tuża dak l-ammont kollu ta' elettriku. Ma nista' ngħidu li tista' tagħmel sistema vera eco. Tista' hija. Miguel, grazzi.